Ix-xogħlijiet fuq Erien Farlapsi għadhom kif tlestew wara li fis-sena 2011 kienu saru rapporti lil kunsill Lokali tas-Siġġiewi illi f'din il-bajja kienet jaqa' xi blat mill-Erien u li seta' jkun ta' periklu għal dawk li jżuru din il-bajja. Iżda minkejja dawn ir-rapporti baqgħet ma ttieħdet l-ebda azzjoni konkreta u kellha tkun il-bidla fil-Gvern biex inbeda programm ta' manutenzjoni u rinforzar fil-blat tal-Erien biex mhux biss ikun evitat il-periklu għan-nies imma wkoll biex ma jkomplux jinqerdu il-karatteristiċi tal-bajja. S'issa tlestiet l-aktar parti perikoluża ta' din il-bajja, dik tal-punent tal-kosta, il-parti l-aktar frekwentata min nies kemm fis-sajf kif ukoll fix-xitwa. Dan il-proġett involva periti u tekniċi u ħaddiema speċjalizzati li ħolqu xibka li tilqa' il-ġebel iż-żgħir li jaqa' minn dan l-ar. Ma' din ix-xibka twaħħlu madwar 200 bolt tal-stainless steel biex din ix-xibka tkun soda biżżejjed u ma tċedix. Iżda din tista' tinbidel minn żmien għal żmien kemm il-darba tiddajjef minħabba l-elementi tan-natura. Alterat b'kataklizma naturali u b'riżultat tek huwa blat infarrak ħafna. Huwa blat jiebes imma fl-istess infarrak. Allura il-problema tiegħu iktar milli jaqa' f'biċċiet kbar huwa li jaqgħu biċċiet żgħar li jistgħu iweġġgħu il min kun qiegħed hawnhekk ovvjament igawdi l-bajja. Allura l-idea kienet illi noħolqu din ix-xibka li tilqa' daw il-biċċiet li jistgħu jaqgħu fuq in-nies. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' filgħodu Farlapsi stess kien hemm il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi huwa ratħajr lil ħaddiema li jiddedikaw ħafna mill-ħin tagħhom jaħdmu fl-eqel tax-xemx biex seta' jsir dan ix-xogħol. Il-pass li jmissu li fejn periklu ferja soħra wieħed jara janalizza l-affarijiet, janalizza minn kull aspett għax li x'anki hemm proprjetà li mhix tal-gvern li hija mhix pubblika, jifieri allura wieħed jitjara dik ukoll iċ-ċirkostanzi dawk ukoll. Però ovvjament fejn periklu huwa d-dover tagħna li aħna dak il-periklu neħħuh. Bix-xogħlijiet li saru sa issa u b'dawk li hemm ippjanati l qudiem għandu jkun ta' sodisfazzjon għal kull min jażel li qatta ftit ħin fil-bajja ta' Farlapsi.